Ġimgħat twal Tqaddes fi Knisja Mingħajr Ruħ kienet esperjenza ta' dieqa. Dan kien is-sentiment tal-Patri Franġiskan Joseph Magro. L-istqar li r-ruħ tal-Knisja hija n-nies. Ftit tal-jiem ilu tħabbar li fil-knejjes jistgħu jsiru l-funerali, b'regoli stretti fosthom li ma jistgħux jattendu aktar minn 20 persuna. Bid-bissima fuq fommu l-Patri Franġiskan qal li l-knejjes jinsabu fuq ix-xwiek biex jaraw il-Knisja terġa' tieħu r-ruħ. Sensazzjoni li jasabi ħafna, konna nistennew xi ħaġa li tiġi xi ħaġa, issa li għalmenu ftaħna xorta b'ħafna restrizzjonijiet, ftit nies, imma il-fatt li inti tiftaħ u ħadd tagħti servizz lin-nies mill-ġdid b'mod personali, b'mod preżenti fiżiku, hija xi ħaġa li timlina b'ħafna kuraġġ. Fi Knisja vojta bħalissa minflok 74 bank hemm biss 40. Patri Joseph qiegħed iħares il quddiem għal meta l-Knisja tkun tista' tilqa' l-komunità kollha fi ħdana. Bħalissa l-funerali ir-ruħ, jekk nimla b'2 metri u nofs il-Knisja kollha kif qiegħda bħalissa tesa' fuq minn 60, tgħid għalmenu għandek 6 ir-ruħ qegħdin 2.5 meters il-bot minn xulxin għalmenu. Bdejt tiċċaqlaq naqra, għandek ftit xejn allura hija nittamaw li il-qudiem tinfetaħ anke għal-nies u kuljum. Il-Patri Franġiskan temm jgħidilna li sal-aħħar ta' din il-ġimgħa il-Knisja tkun preparata biżżejjed b'tagħmir protettiv biex tħejji l-funerali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.